Fil-jum dinji tal-kanċer, bosta pazjenti Maltin u Awċin li għaddew minnu ġeddew il-memorji ta' tbatija, iżda wkoll ta' reżiljenza li wrew. Fost dawn il-pazjenti, Cheyenne Muscat li mardet b'kanċer fit-tajroid meta kellha biss 23 sena, mhux talli qalula li kellha kanċer talli dan kien infirex. Ovvjament x'inti tisma' l-kelma għandek kanċer mill-ewwel taħseb li ħajtek spiċċat. Ovvjament ikolli l-ġranet fejn speċi ngħid għal xiexjiena u għal xiex kelli mbagħad daqshekk ta' età żgħira. Però ovvjament jien nipprova nieħu l-pożittiv minnha wkoll. Ngħid laqatni ma' ħafna nies, ent ħafna nies. Minkejja li saret l-operazzjoni, il-kanċer infirex fil-pulmun u trattamenti għadhom għaddejjin b'testijiet li jkollhom isiru ta' spiss. Sfortunatament ħabba li jiena wkoll għadni għaddejja xi huwa tip ta' kanċer li rrid ngħix bih bażikament. Ovvjament it-testijiet ta' dem, scans u hekk ma jifqux li huwa tajjeb fil-verità li nibqa' niċċekkjaw ħalli we stay monitored. Pero jiena il-proċess tal-isken nobodu immens imma ovvjament irid isir. Però l-aħħar ma jkunx dal-affarijiet għax inkella ma nkunux nistgħu nkunu nafu fi xedin. Cheyenne b'messaġġ ta' kuraġġ għal dawk li qed jissildu ma' din il-marda kifra. Dejjem iżommu kemm jista' jkun kuraġġ. Ovvjament mhux faċli u ħajġu ġranet kif diġà qed li ħadkunu tiġu toqgħdu ġo sodda u tibqu xortikom imma fil-verità aħjar tkompli bħajtek tipprova tagħmel li tista' u tkompli bħajtek normali. You surround yourself with your people, familja, ħbieb, iżommu dejjem pożittivi kemm jistgħu. Jekk nista' nkun ta' għajnuna jiena, I'm very happy li nkun ta' appoġġ. Il-jum dinji tal-kanċer huwa inizjattiva dinjija mill-Unjoni għal Kontroll Internazzjonali tal-Kanċer. Din is-sena qed tqajjem kuxjenza għal kura aktar personalizzata. Skont rapport ippubblikat mill-Kummissjoni Ewropea fl-2022, Malta kellha mal-2738 każ ġdid ta' kanċer. Rapport jgħid iżda li Malta għandha fost l-inqas każijiet ta' kanċer meta mqabbel mal-pajjiżi fl-Ewropa, jiġifieri 543 każ għal kull 100,000 persuna u rata ta' mortalità ta' 198 minn kull 100,000 persuna.